L-4 filgħaxija ftit wara l-5 il-membri l-ġodda tal-ewwel kabinett immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat bdew jaslu fi Pjazza San George ħalli jattendu għal ħatra tagħhom għas-servizz tal-poplu Malti. Flimkien mal-eżis tagħhom id-deputati mxew lejn il-bib tal-palazz u sellmu lil dawk preżenti li waqfuhom u ħadulhom bidejhom. Fis-sala tal-ambaxxatur imbagħad ħadu posthom biex setet tibda ċ-ċerimonja. L-entużjażmu u s-sodisfazzjon fost dawk preżenti kien evidenti. Raba, ġenituri mdaħlin fleta u tfal żgħar il-kol kienu preżenti għal dan il-mument importanti għal eżis tagħhom. Preżenti wkoll il-Prim Ministru ġdid Dr. Joseph Muscat u s-Sinjura Michelle Muscat. Il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari issejħu wieħed waħda għal ġurament u fil-preżenza tal-President ta' Repubblika George Abela, il-Prim Imħallef Silvio Camilleri u l-Avukat Ġenerali Peter Grech u mħadu l-ħalfa tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni u l-ġurament tal-ħatra fil-kariga. Il-Kabinett huwa kostitwit hekk. Il-Ministru tal-Affarijiet Ewropej u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali ser ikun il-Viċi Prim Ministru Louis Grech. Fl-istess Ministeru ser jingħaqad is-Segretarju Parlamentari Dr. Ian Borch li ser ikollu responsabilità tal-Presidenza Ewropea 2017 u l-Fondi Ewropej. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin ġdid huwa Dr. George Vella. Il-Ministeru tat-Turiżmu li ser jitmexxa mill-Ministru Carmenu Vella jitfit mas-Segretarju Parlamentari Dr. Jose Herrera li ser ikollu fideh l-oqsma tal-kultura u l-Gvern lokali. Ministeru ieħor huwa dak tal-Edukazzjoni u l-Impjiegi, immexxi mill-Ministru Evarist Bartolo, b'Dr. Stefan Bontempo, maħtur Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, l-Innovazzjoni, iż-Żgħażagħ u l-Isports. Dak li kien il-Ministeru tal-Ambjent ser jinkludi fih ukoll l-iżvilupp sostenibbli u t-tibdil fil-klima. Dan ser ikun taħt idejn il-Ministru Leo Brincat, b'Rodrigue Galdes, Segretarju Parlamentari, responsabbli għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-drittijiet tal-annimali. Joe Mizzin ħatar Ministru tat Trasport u l-Infrastruttura, fil-waqt li Dr. Anton Refalo huwa l-Ministru ġdid għal Għawdex. Dr. Elena Dalli inħatret Ministru għad-Dialogu Soċjali, l-Affarijiet tal-Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili. U Dr. Chris Cardona ingħata l-inkarigu tal-Ministeru tal-Ekonomija, l-Investiment u n-Negozji żgħar. Mal-Ministru Cardona ser jikkollabora mill-qrib Dr. Edward Zammit Lewis li nħatar Segretarju Parlamentari għal kompetittività u tkabbir ekonomiku. Il-Ministru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali tal-Kabinet ġdid hija Mary Louise Colero Preka, fejn taħt il-kappa tal-istess Ministeru hemm l-oqsma ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità u l-anzjanità attiva li ser ikun responsabbli għalihom Dr. Franco Merċieqa bħala Segretarju Parlamentari. Il-Ministru l-ġdid tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali huwa Dr. Manuel Mallija. Dr. Owen Bonnici servi bħala Segretarju Parlamentari għal-Ġustizzja fl-istess Ministeru. Il-Professur Edward Cicluna inħatar Ministru tal-Finanzi, fil-waqt li Dr. Konrad Mizzi huwa l-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma. Il-Ministru tas-Saħħa ta' Gvern ġdid huwa Dr. Godfrey Farrugia. Dan fil-waqt li fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Dr. Joseph Muscat, ser servi wkoll is-Segretarju Parlamentari Dr. Michael Farrugia, responsabbli mill-ippjanar u s-simplifikazzjoni tal-proċessi amministrattivi. F'dan il-kabinet ġdid wieħed jinnota differenzi minn kabinetti passati, fosthom li l-affarijiet barranin u l-affarijiet Ewropej huma separati minn xulxin, filwaqt li l-qasam tal-anzjanità attiva mhux ser ikompli jaqa' taħt il-Ministeru tas-Saħħa iżda ser ikun taħt il-Ministeru tal-Familja. L-Armata, id-Difiża u l-Pulizija huma l-ewwel darba taħt l-istess portafoll, filwaqt li l-Ekonomija u l-Finanzi ser ikunu qegħdin taħt ministri differenti. Fil-Ministeru tal-Enerġija hemm il-konservazzjoni tal-ilma li qed tingħata konsiderazzjoni speċjali. Bil-mod li tfassal il-Kabinett qed tingħata importanza akbar ukoll lill-oqsma tal-innovazzjoni u riċerka u anke l-bidja u s-sajd. Il-MEPA nżammet direttament taħt il-kappa tal-Prim Ministru, filwaqt li fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru nnifsu ser ikun hemm ir-responsabilità tal-ġlieda kontra l-burokrazija. Id-drittijiet tal-annimali wkoll kienu identifikati bħala ta' ċertu importanza, tant li hemm referenza speċifika għalihom.